Wara l-qawmien mill-mewt ta' Ġesu, u der lid-dixxipli tiegħu u ħafna oħrajn. Kien wasal iż-żmien li hu jmur għand missieru fis-sema, u d-dixxipli kienu mibgħuta jwasslu l-aħbar it-tajba ta' Ġesu, il-ħajja, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Morru fid-dinja kollha, qalilhom Ġesu, jien se nibqa' magħkom sal-aħħar taż-żmien. Imbagħad wara li kellimhom, is-sema nfetħet u Ġesu tela s-sema sakemm ma rawhx iktar. Id-dixxipli baqgħu jħarsu lejn is-sema. Għall-ewwel kienu mdejqa, imma żewġ tanġli ġew qalulhom tibżawx, Ġesu għad jerġa' jiġi. Id-dixxipli indunaw x'hemm bżonn jagħmlu. Kellhom biċċa xogħol ġdida li jwasslu l-kelma ta' Ġesu lin-nies kollha madwar id-dinja. Kienet il-festa ta' Pentekoste, meta l-Lut kienu jiftakru meta Mosè rċieva l-kmandamenti fuq il-muntanja Sinaj. Il-belt ta' Ġerusalemm kienet mimlija bin-nies u d-dixxipli xtaqu li jsibu post tal-kwiet biex jinġabru flimkien. Qabel ħallihom, Ġesu qalilhom li kien se jibgħatilhom xi ħadd li jagħtihom kuraġġ. Min kien? Dan kien l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu kien se jkun il-qawwa ta' Alla fil-ħajja tagħhom. Imma d-dixxipli ma kinux femuh, għalhekk komplew jitolbu. Waqt li kienu qegħdin jitolbu, instema' ħoss qawwi li beda jiżdied u jiżdied. Kien bħal riħ qawwi. Dan il-ħoss mela l-kamra kollha u f'daqqa waħda waqt li bdew iħarsu lejn xulxin, deru bħal ilsna tan-nar fuq rashom. L-Ispirtu Santu kien wasal. Id-dixxipli bdew jitkellmu b'lingwi differenti li qatt ma kienu tgħallmu qabel. Imtlew b'ferħ kbir u kuraġġ. Kien wasal iż-żmien li joħorġu minn kamrithom u jwasslu mad-dinja l-messaġġ ta' Ġesu. Ħarġu jiġru fit-toroq tal-belt. Pietru qamu beda jitkellem, isimgħuni għajjat u beda jgħallimhom fuq Ġesu. Eluf ta' nies semgħu dak li Pietru beda jgħidilhom għaliex Ġesu miet. Nies mid-dinja kollha bdew jifhmu dak li beda jgħid Pietru bil-lingwa tagħhom. Skantaw ħafna u talbu lil Pietru x'hemm bżonn li jagħmlu. Qalilhom: neħħu minnkom dak li hu ħażin u tagħmdu. Bosta bdew jemmnu u dakinhar tagħmdu 3000 persuna li naqdu mal-Knisja. Kienet bidu ta' ħajja ġdida. Bdew jitkellmu fuq Ġesu kull fejn imorru u jfaħru lil Alla tal-għaqda l-ġdida li huma sabu, il-Knisja.